There's someone running from the plane. Dan hu l-filmat li kiseb Net News fl-aħħar sigħat u li juri l-mument eżatt illi fih il-passiġġieri ħarbu minn fuq l-ajruplan ta' Turkish Airlines, każ illi seħ l-erba' għal ħabta ta' nofsinhar. Żewġ persuni għadhom maħruba wara li taw is-salt u ħarbu minn dan l-ajruplan illi kellu jagħmel inżul ta' emerġenza fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Kien propju fl-ewwel jum tas-sena l-ġdida meta titjira ta' Turkish Airlines għamlet inżul ta' emerġenza f'Malta. Dan seħ minħabba li passiġġier Marokkin ħass xi uġieħ. Min informazzjoni li għandha din il-kamra tal-aħbarijiet jidher illi waqt li kienet qed issir tfittxija tal-bagalja tal-passiġġier illi ħassu ma jiflaħx, 4 persuni fettħu l-biba ta' wara tal-ajruplan illi kien wieqaf fejn prinejt ta' wissalt qabżu minn fuq l-ajruplan għal fuq ir-runway u ħarbu. Sorsi qed jindikaw illi dawn il-persuni qabdu fetħu l-bib tal-ajruplan huma meta l-ekwipaġġ kien fuq in-naħa l-oħra tal-ajruplan. B'dawn l-istess sorsi jindikaw illi kien pilota standby fuq runway 13 f'ajruplan tal-EasyJet illi jinforma lit-torri tal-kontroll li kienu ħarbu xi persuni minn ajruplan ta' Turkish Airlines. Intant ir-raġel li ħaslu ġieħ fuq l-ajruplan ittieħed l-isptar Mater Dei fejn ġie arrestat mill-pulizija u ftit sigħat wara dan kollu il-pulizija arrestaw żewġ persuni oħra li kienu fost dawk illi ħarbu. Iżda issa għaddew aktar minn 24 siegħa mill-inċident u l-pulizija għadhom allokalizzat xi żewġ persuni l-oħra illi kienu fost dawk illi ħarbu. It-titjira TK619 kienet telqet minn Istanbul bl-aħħar destinazzjoni tagħha tkun dik ta' Marrakesh fil-Marokk. U fil-fatt, ftit aktar minn satejn wara dan l-inċident it-titjira komplit bil-vjaġġ tagħha propju lejn Marrakesh. Fi stqarrija maħruġa mill-Malta International Airport ġie spjegat illi l-Pulizija tal-Immigrazzjoni flimkien mal-Forzi Armati ta' Malta avviċinaw l-ajruplan mit-taraġġ imqiegħed fuq in-naħa ta' quddiem. U hekk kif l-ambulanza mill-Isptar Mater Dei telqet bil-passiġġier muġuħ kien hawn fejn l-4 passiġġieri evadow l-uffiċjali tal-AFM li kienu stazzjonati fejn l-ajruplan u ħarbu sakemm qabżu l-uħ tal-ħadid illi jdawwar il-perimetru tal-ajruport. Skont kelliema l-pulizija jidher illi l-identità ta' dawn il-persuni għadha mhux magħrufa fil-waqt li tfittxijiet għaż-żewġ persuni maħruba għadhom għaddejjin.